Il-ġuri kontra Jorgen Fenek għal darboħra reġa poġġa fiċ-ċentru il-mobile mitluf ta' Keith Schembri. F'analiżi tal-Malta Today ingħad kif ix-xhieda tiegħu l-investigatur ewlieni fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Keith Arnaud jikkonferma li Schembri kien qal lill-pulizija li hu kien tilef il-mobile tiegħu qabel ma ġie arrestat fis-26 ta' Novembru tal-2019. Tant li l-aħħar li l-mobile der li kien mixawl kien għal-ħabta tal-45 minuti ta' filgħodu fil-mellieħa propju fejn joqgħod Schembri u qatt ma reġa' inxtel. Arnaud ikkonferma wkoll li kienu biss żewġ uffiċjali tal-korp li wettqu tfittxija fid-dar ta' Schembri qabel ma hu ġie rilaxxat mill-pulizija wara 48 siegħa. Aparti minn hekk Schembri dejjem ċaħad li kien kompliċi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Malta Today spjegat kif f'April tal-2018 madwar Malta kienu ttellaw banners bil-kliem fejn hu il-laptop. Dan wara li esponenti laburisti kienu allegaw li l-laptop ta' Daphne Caruana Galizia kien qed jinżamm mill-qraba tagħha. Iżda fir-realtà huma kienu għaddew il-laptop u l-hard drives tagħha lill-Pulizija Federali tal-Ġermanja għax bdew jibżgħu li jekk il-materjal jingħata lill-awtoritajiet Maltin kienu ser jinkixfu is-sorsi konfidenzjali li kienet tikkomunika magħhom Daphne Caruana Galizia. Fi kliem sempliċi il-laptop kien ingħata lill-pulizija. Keith Arnaud xehed kif aktar tard Matthew Caruana Galizia kien ipprovda lill-pulizija l-informazzjoni kollha minn dan il-laptop. B'kuntrast l-analiżi tal-Malta Today turi biċ-ċar li mhux l-istess jista' jingħad għall-komunikazzjoni li kellu Keith Schembri bl-użu tal-mobile tiegħu illi qal li tilfu.